Inbirkek tul ħajti kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek. Hekk jgħidilna s-Salmista David f'Salm 63 waqt li kien fid-deżert ta' Ġuda. Biex insaħħu il-punti u d-diskussjonijiet tagħna, ħafna drabi aħna nagħmlu eżempji mill-ġesti ta' jdejna. Pereżempju, ejja, ieqaf, x'ġara. Dan nagħmluh sabiex nenfasizzaw dak li nkunu qed ngħidu. Aħna l-insara fit-talb tagħna wkoll nerfgħu idejna l fuq. Dan huwa parti minn rid simboliku. Aħna niftħu qalbna lejn Alla u flimkien miegħu aħna naqsmu id-diffikultajiet u d-batijiet li jkollna. Waqt il-quddiesa, iċ-ċelebrant ukoll jerfa' jdejh il fuq kemm il-darba. Sa mill-bidunet tal-quddiesa, il-qassis jolli jdejh il fuq u jgħidilna il-mulej magħkom. F'diversi partijiet tal-quddiesa, il-qassis jolli jdejh il fuq u jitlob il-barka lil Alla f'isem il-ġemgħa li jkun hemm madwaru. Waqt it-talba tal-missierna, iċ-ċelebrant jolli jdejh il fuq u jitlob flimkien mal-ġemgħa lil Alla missierna. Kemm tkun xi ħaġa sabiħa kieku aħna wkoll l-insara preżenti waqt il-quddiesa nollu jdejna l fuq u nitolbu lil Alla missierna. Anke barra mill-ħin tal-quddiesa, aħna l-insara nistgħu nitolbu billi nollu jdejna l fuq u nafdaw id-diffikultajiet tagħna lil Alla missierna.